kif qegħdin fl-ewwel jiem ta' frar reġa' wasal iż-żmien tal-Karnival u fejn hawn ħafna stennija biex il-weekend li ġej il-Maltin u l-Awċin jinżlu il-belt biex jiċċelebraw il-Karnival, il-Ħamruniżi ftit tal-jiem qabel stiednu lill-poplu Malti u ħafna kumpaniji biex jinġu fis-Stada Rjali il-Ħamrun u jiċċelebraw il-Karnival magħhom. F'ġurnata xitwija mill-isbaħ kienu bosta li rħewla lejn il-Ħamrun sabiex jibdew jiċċelebraw il-Karnival li jinsab ftit tal-jiem il-bot minn karrijiet mimlijin kuluri għal kumpanniji ta' sfin, ikel tradizzjonali tal-Karnival u anka ħafna familji li bsin kostumi ta' kull xorti. Net News kien preżenti fi Strada Rjali l-ħadd filgħodu u tkellem ma' numru ta' ċkejknin li libsu l-biesi mill-isbaħ sabiex taw prestazzjoni mill-isbaħ ta' sfin. Iċ-ċkejknin spjegaw illi huwa ta' pjaċir kbira lihom illi jilbsu jagħtu gost il daw kollha preżenti. Għalfejn il-bistu tal-Karnival biex nagħmlu l-feħ il-kulħadd. Jiena nħobbu għax kien hawn ħafna kuluri u l-passatemp tiegħi. Inħobbi l-Karnival għax noru t-talenti tagħna, ikonna l-kostumi sbieħ u nieħdu pjaċir bil-ferħ u bil-pjaċir tal-kostumi. Għax il-Karnival. Fil-waqt li żeffina żgħażagħ spjegaw illi l-Karnival huwa għall-qalbhom ħafna u li jkunu ilhom jippreparaw għalih mill-Karnival preċedenti. Il-Karnival ifisser li għalli nieħdu pjaċir nilbsu bil-kuluri u laqwa li nisnu nieħdu pjaċir mhux kollox competition. Għalija Karnival ifisser daħ u affarietek, nibsu kostumi koloriti u nieħdu pjaċir iżejnu l-karrijiet u affarietek. Il-Karnival fil-Ħamrun kellu jsir matul il-jum tas-Sibt iżda t-temp ma permettix. Għalhekk kellu jsir matul il-jum tal-Ħadd. Sitwazzjoni li sarfet f'ċelebrazzjonijiet mill-isbaħ hekk kif wara l-maltemp ġil-bnazzi u l-jum tal-Ħadd kien propju wieħed xemxi. Intant l-attività timmarka l-bidu tal-ġimgħa tal-Karnival hekk kif fl-aħħar jiem ta' din il-ġimgħa jissoktaw iċ-ċelebrazzjonijiet il-kbar kemm f'Malta u anke f'Għawdex.